danu ċertifikat ta' istituzzjonijiet li qed jaħdmu. Hekk biss kellu xi jgħid il-Ministru Edward Zammit Lewis, responsabbli mill-ġustizzja, meta mistoqsi minn Net News jekk jarax li xi ħadd għandu jerfa' responsabilità politika wara dak żvelat fil-qorti fil-konfront tal-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar. It-tnejn fil-għaxija l-qorti ordnat li Kutajjar jitpoġġa taħt investigazzjoni kriminali wara li wieħed mix-xhieda qal li Lawrence Kutajjar meta kien kummissarju tal-Pulizija informa lil-ġoja recordings li kien hemm dwar Melvin Tewma. Kutajjar kien il-ħames kummissarju tal-Pulizija fis-seba' snin ta' gvern Laburista u kien intażel minn Joseph Muscat fiż-żmien meta Robert Abela kien konsulent tal-Prim Ministru u Edward Zammit Lewis kien parti mill-Kabinett tal-Ministri. Iżda fid-dawl tal-iskandlu żvelat fil-qorti, il-Ministru tal-Ġustizzja ma jħoġx li hemm min għandu jerfa' responsabilità politika għax mistoqsi direttament u wieġeb biss li jinsab kuntent li l-qorti qed tagħmel dmira. Viżibilment skomdu, Edward Zammit Lewis kompla jaħrab milli jgħidilna min għandu jerfa' responsabilità politika billi qal li responsabilità politika għandha tintrefa' biss jekk ma titteħiġ deċiżjoni. Askontu li Lawrence Kutajjar ġie mneħħi minn konsulent u biżejjed. Dan l-aħħar minn sensiela ta' skandli jidher li ħoloq problemi kbar fost il-membri tal-kabinett li qed jaraw kif jagħmlu biex jaħarbu milli jmissu mas-suġġett. Fil-fatt, konferenza tal-aħbarijiet li l-Ministru Zammit Lewis indirizza mas-Segretarju Parlamentari Rozjan Kutajjar ittardjat b'nofsija biex tibda. B'sorsi li tkellmu ma' Net News qalu li ż-żewġ membri tal-kabinett ridu jkunu informati x'pożizzjoni politika għandhom jieħdu f'każ li jkunu mistoqsija mill-ġurnalisti.